Bilan li jkun eliminat l-iskariġġ li wieħed imur ta' Kandja biex japplika l-servizz tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili se jkun hemm applikazzjonijiet fuq is-sit elettroniku tad-Dipartiment. Il-ħamis filgħodu waqt it-tnedija tal-5 applikazzjonijiet online, il-kap tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili John Rizzo spjega kif din l-inizjattiva se tejjeb mhux biss l-effiċjenza iżda anke id-dera tad-Dipartiment. Qabża ta' kwalità nemmen li nidhru ħafna iktar professjonali u ħafna iktar effiċjenti milli konna sa ftit ilu. Dan wieħed ukoll tajjeb li jsemmi dinja kontinwazzjoni ta' dak li għamilna wkoll is-sena li diet meta l-ewwel darba għandna l-web page tagħna fejn wieħed jista' wkoll idaħħal l-attivitajiet kollha li aħna nkun qegħdin nagħmlu bħala dipartiment. L-iktar servizz infittex b'610 talbiet fl-aħħar 5 snin kien dak ta' vettura tan-nar waqt attivitajiet tal-massa. Fil-waqt li servizz popolari ieħor u li issa wieħed jista' jibda japplika lih online huwa dak ta' żjarat tal-familjarizzazzjoni f'entitajiet governattivi u kumpaniji privati li dwaru kellimna Mark Brinkat, l-uffiċjal tal-istazzjon ta' Ħalfar. Imorru tliet ċiftijiet, ġifieri l-kru kollu jmur mhux imur persuna waħda jew inkella min ikun inkarigat mill-istazzjon biss. Imorru fuq il-post ħalli kulħadd jara l-whereabouts tal-post x'inhu. U malli nkunu hemmhekk ukoll niġbdu l-attenzjoni f'każ ta' nuqqasijiet li jkun hemm, forsi jkun hemm fire extinguishers moħbija, forsi jkun hemm exit signs mhumiex qegħdin indikati sewwa. Il-Ministru għall-Intern Carmelo Abela qal l-inizjattiva li tħabbret il-ħamis timxi mal-passi li l-Gvern qed jieħu biex titnaqqas il-burokrazija. Din hija 100% in-line mal-politika tal-Gvern li nkomplu naqsu l-burokrazija li anke nissimplifikaw l-affarijiet kif isiru u li dejjem nagħtu aktar servizzi lill-poplu tagħna u li jkun jista' japplika wkoll mezzi moderni, mezzi elettroniċi ħalli jieħdu s-servizzi li jkollhom bżonn. Wieħed jista' jġib l-applikazzjonijiet billi jidħol fuq civilprotection.gov.mt u jaffas fuq applications.